ħeġġiġek tiltaqa' ma' waħda mill-istejjer l-aktar qawwija fil-Bibbja li kapaċi tbiddel il-fema tiegħek dwar il-ħajja u l-fidi. Fil-kapitli 19 sa 21 tal-Ktieb tal-Imħalfin, sensiela ta' ġrajiet mhux mistennija twassal għal konsegwenzi li jolqtu nazzjon sieħ. Int lest biex tiskopri kif deċiżjoni waħda tista' tbiddel il-kors ta' eluf ta' ħajjiet. Ejja miegħi f'dan il-vjaġġ u tallem talima li se tibqa' mnaqxa f'qalbek għal dejjem. Fit-Testament il-Qadim hemm silta li toħroġ għal qawwa u l-aħrax tagħha. Istorja li titlob maturità biex tinftiem fil-fond kollu tagħha. Qabel ma nkomplu, kun naf li l-kontenut jista' jkun inkwetanti u jqajjem emozzjonijiet qawwija. Din in-narrattiva tiżvolġi ruħha fil-kapitli 19 sa 21 tal-Ktieb tal-Imħalfin, żmien imqalleb fl-istorja ta' Iżrael, meta ma kienx hemm sultan f'Iżrael, kulħadd kien jagħmel dak li kien jidhirlu sewwa f'għajnejh. Imħalfin 21-25. Ħanidħlu f'din l-istorja l-ewwel billi nirrakkontaw il-ġrajiet u mbagħad nirriflettu fuq it-talimiet li nistgħu noħorġu minnha. Kollox jibda f'Imħalfin kapitlu 19 vers 1, f'dak iż-żmien, meta ma kienx hemm sultan f'Iżrael, kien hemm raġel Levita li kien jgħix bħala barrani fl-għoljiet ta' Efraim u ħalih konkubina mill-belt ta' Betlem ta' Ġuda. Immaġina x-xena, Levita, membru ta' trib dedikata għas-servizz reliġjuż, jgħix fit-tramuntana ta' Iżrael, u mara minn nofsinhar, minn Betlem, issa l-konkubina tiegħu. Il-kelma konkubina hawn tirreferi għal mara bi status sekondarju, prattika komuni f'dak iż-żmien, għalkemm mhux ideali f'għajnejn Alla. Sfortunatament, l-armonija ta' din ir-relazzjoni ma damet xejn. Il-mara kienet infidila lejn il-Levita u ddeċidiet li tmur lura d-dar ta' missiera f'Betlem ta' Ġuda, fejn damet 4 xhur. Din is-sitwazzjoni tfakkarna fl-importanza tal-fedeltà fir-relazzjonijiet, tema rikorrenti fil-Bibbja. Il-Levita, determinat li jerġa' jirrikonċilja magħha, iħalli daru fl-għoljiet ta' Efraim u jivvjaġġa lejn in-nofsinhar sa Betlem. Il-vjaġġ tiegħu jirrifletti l-persistenza u x-xewqa li jsewwi r-relazzjoni beku tal-messaġġ ta' maħfra u rikonċiljazzjoni li nsibu f'ħafna partijiet tal-Iskrittura. Meta jasal id-dar ta' ħaten, il-Levita jintlaqa b'ospitalità kbira, valur fundamentali fil-kultura tal-Lvant Nofsani l-qadim. Missier il-mara jinsisti ripetutament biex ħatmu joqgħod aktar żmien li juri l-importanza tar-relazzjonijiet familjari u l-ġenerożità fis-soċjetà Iżraelita. Dan il-perjodu ta' għixin flimkien seta' kien opportunità għal fejqan u t-tisħiħ tar-rabtiet familjari. Fl-aħħar, wara diversi jiem, il-Levita jiddeċidi li wasal iż-żmien biex imur lura d-dar mal-konkubina tiegħu. Il-vjaġġ lura jsir il-punt kruċjali tal-istorja. Waqt li kienu jivvjaġġaw minn Betlem lejn Efraim, il-grupp isib ruħu f'dilemma hekk kif tibda nieżla x-xemx qrib Ġebus, Ġerusalemm il-qadima. Il-qaddej jissuġġerixxi li jieqfu fil-belt tal-Ġebusijin, iżda l-Levita, imħasseb dwar is-sigurtà fost il-barranin, jiddeċidi li jkompli sa Giba jew Rama, bliet Iżraeliti. Din id-deċiżjoni tenfasizza t-tensjoni li kienet teżisti bejn l-Iżraeliti u dawk li ma kinux Iżraeliti f'dak iż-żmien, kif ukoll l-importanza tal-identità nazzjonali u reliġjuża għall poplu ta' Iżrael. Meta waslu Giba, sabu ruhom f'sitwazzjoni mhux mistennija. Ħadd ma kien lest joffri kenn ħaġa rari fil-kultura ta' ospitalità Iżraelita. Tard bil-lejl, xi ħresaq lejhom fil-pjazza u staqsihom għaliex kienu għadhom barra. Meta ntebaħ li kienu bla kenn, malajr offrilhom daru. Il-Levita, grat, spjegalu li kellhom ikel kemm għalihom kif ukoll għall-bejjem u li kellhom bżonn biss post fejn jistrieħu. Ix-xieħ insista bil-ħlewwa. Hekk, il-Levita, il-qaddej tiegħu u l-konkubina sistemaw fid-dar tar-raġel. Il-lejl f'Giba nqaleb f'traġedja bla preċedent. Waqt li l-familja kienet qed tfittex il-mistrieħ, irġiel mill-belt dawru d-dar bi ħsibijiet ħżina. Talbu li l-Levita jingħata lilhom biex jabbużaw minnu, sitwazzjoni li tfakkarna fl-episodju terribbli ta' Sodoma u Gomorra f'Ġenesit 19. Dan il-paralleli fakkarna fin-natura ċiklika ta' dnub u kif l-umanità spiss tonqos milli titgħallem mill-iżbalji tal-passat. Dak li ġara wara kien sensiela ta' deċiżjonijiet moralment dubjużi li jġeluna nirriflettu fuq il-fraġilità tal-etika umana f'sitwazzjonijiet estremi. Is-Sid tad-dar, fi sforz disprat biex jipproteġi l-mistieden tiegħu, offra lil bintu stess u l-konkubina tal-Levita minflokhom. Din il-proposta xokkanti tfakkarna kif, fi żminijiet ta' kriżi, saħansitra dawk li suppost jipproteġu lil min hu l-aktar vulnerabbli jistgħu jieħdu deċiżjonijiet ħżina b'mod terribbli. Sfortunatament, il-Levita spiċċa tal-konkubina tiegħu lill-irġiel vjolenti. Dak li segwa kien lejl ta' brutalità li ma tistax tiddeskrivija, li spiċċa biss mas-sebħ.
Din il-parti tal-istorja tikkonfrontana mar-realtà tal-vjolenza kontra n-nisa, problema li sfortunatament għadha teżisti sal-lum. Tfakkarna fl-importanza li nipproteġu lil min hu vulnerabbli u li niġġieldu b'mod attiv l-inġustizzja fil-komunitajiet tagħna. L-għada filgħodu, il-mara, midruba serjament, irnexxiela titkaxkar lura lejn id-dar fejn ċediet tal-feriti tagħha. Ir-reazzjoni tal-Levita meta saba hija profondament inkwetanti. L-indifferenza apparenti tiegħu għat-tbatija tagħha tqajjem mistoqsijiet dwar id-degradazzjoni morali li tista' sseħħ meta n-nies isiru insensittivi għall-uġigħ tal-oħrajn. Dak li għamel il-Levita wara kien att ta' disperazzjoni u rabja li xokkja lin-nazzjon kollu ta' Iżrael. Qatta l-ġisem tal-konkubina fit-12 biċċa u baqathom li 12 trib ta' Iżrael. Dan l-att orribli kellu lan li jiġbed l-attenzjoni għad-delitt faħxi li kien sar. Għalkemm il-metodu kien estrem, irnexxielu jikseb lan tiegħu li jimmobilizza n-nazzjon. Ir-reazzjoni tat-tribujiet ta' Iżrael kienet waħda ta' biża' u skumdità. Għarfu li kien seħħ delitt bla preċedent, xi ħaġa tant terribbli li ma kellix paragun sa mill-ħruġ mill-Eġittu. Din ir-reazzjoni tfakkarna li saħansitra fi żminijiet ta' deterjorament morali, xorta jista' jkun hemm sens ta' ġustizzja u riżentiment quddiem atti ta' krudeltà estrema. Din il-parti tal-istorja tikkonfrontana ma' mistoqsijiet diffiċli dwar il-ġustizzja, il-protezzjoni tal-vulnerabbli u l-konsegwenzi terribbli ta' dnub bla rażan. Tfakkarna li mingħajr bussola morali soda u impenn lejn il-ġustizzja u l-kompassjoni, is-soċjetà tista' malajr tinżel f'kaos u krudeltà. Għalkemm din l-istorja tkompli fil-kapitli 20 u 21 tal-imħalfin, huwa importanti li nirriflettu fuq it-talimiet prezzjużi li toffrilna. L-ewwel talima hija ċara, in-nuqqas ta' tmexxija u responsabbiltà morali jista' jwassal soċjetà għal kaos. Il-frażin f'dawk il-jiem ma kienx hemm sultan f'Iżrael tidher diversi drabi fil-ktieb tal-imħalfin kapitli 17-6, 18-1, 19-1 u 21-25, u sservi bħala ritornell li jenfasizza l-istat kaotiku tan-nazzjon. Dan il-perjodu, magħruf bħala l-era tal-imħalfin, seħħ bejn il-konkwista ta' Kanaan taħt Ġożu u twaqqif tal-monarkija ma' Sawl, u dan madwar 300 sa 400 sena. Matul dan iż-żmien, Iżrael kien immexxi minn imħalfin li kienu mexxejja kariżmatiċi mqajma minn Alla fi żminijiet ta' kriżi. Ma kinux slaten, iżda liberaturi u mexxejja temporanji. Xi eżempji jinkludu lil Debora f'imħalfin 4 sa 5, Gidon f'imħalfin 6 sa 8 u Sansun f'imħalfin 13 sa 16. In-nuqqas ta' sultan ma kienx neċessarjament problema fiha nnifisha. Fil-fatt, f'waħda Samwel 8, meta l-poplu jitlob sultan, Alla jara dan bħala rifjut tas-sovranità diretta tiegħu fuq Iżrael. Il-problema vera kienet in-nuqqas ta' tmexxija spiritwali u morali konsistenti. Din is-sitwazzjoni tirrifletti ċ-ċiklu rikorrenti deskritt fl-imħalfin, Iżrael jitbiegħed minn Alla apostasija, Alla jħalli l-edewwa joġoppressawhom, il-poplu jgħajjat lil Alla għal għajnuna. Alla jqajjem imħallef biex jeħlishom u jkun hemm perjodu ta' paċi, iżda malajr iċ-ċiklu jerġa' jibda. In-nuqqas ta' tmexxija morali jidher ukoll f'imħalfin kapitlu 17 vers 6 u kapitlu 21 vers 25, f'dawk il-jiem ma kienx hemm sultan f'Iżrael, kulħadd kien jagħmel dak li kien jidirlu sewwa f'għajnej. Dan jirrifletti t-twissija ta' Proverbi kapitlu 14 vers 12, hemm triq li tidher tajba f'għajnejn il-bniedem, iżda fl-aħħar twassal għal mewt. Din is-sitwazzjoni fl-imħalfin tikkuntrasta bil-qawwa mal-ideal ta' tmexxija deskritt f'Dewteronomju kapitlu 17 versi 18 sa 20, fejn is-sultan kellu jistudja u jsegwi l-liġi ta' Alla u jservi bħala mudell ta' ubbidjenza għal poplu. It-talima dwar ir-responsabbiltà personali quddiem Alla taqbel ukoll ma' talim mit-Testament il-Ġdid bħal Rumani kapitlu 14 vers 12, għalhekk kull wieħed minna qed jagħti kont tiegħu nnifsu lil Alla. U 2 Korintin kapitlu 5 vers 10 dwar it-Tribunal ta' Kristu. Din il-parti tal-istorja tal-imħalfin tfakkarna fl-importanza li nfittxu kontinwament il-gwida divina, kif enfasizzat fi Proverbi kapitlu 3 versi 5 sa 6, afda fil-mulej b'qalbek kollha u tiddependix fuq il-fema tiegħek. Araf lilu fit-toroq kollha tiegħek u jidderiġi l-passi tiegħek. Meta ma nħossux wieħna responsabbli quddiem Alla u l-proxmu tagħna, nirriskjaw li nieħdu deċiżjonijiet bla għaqal u egoisti. Dan ifakkarna fl-importanza li nfittxu l-gwida divina u nkunu responsabbli fl-azzjonijiet tagħna ta' kuljum. It-tieni talima titratta d-dinjità tal-bniedem. L-attitudni tas-Sid tad-dar u tal-Levita lejn in-nisa f'din l-istorja hija profondament inkwetanti u tmur kontra l-prinċipji divini. Id-dinjità tal-bniedem hija kunċett fundamentali fil-Bibbja, bagħruq fil-ħolqien.
Ġenesi kapitlu 1 vers 27 jgħid, Alla ħalaq il-bniedem fuq xbietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. Dan il-passaġġ jistabbilixxi li l-bnedmin kollha, irrispettivament mis-sess, għandhom valur intrinsiku bħala portatur ta' xbija divina, imago Dei. Fl-istorja f'Imħalfin 19 naraw ksur serju ta' dan il-prinċipju. It-trattament tan-nisa bint is-sit tad-dar u l-konkubina tal-Levita jirrifletti devalwazzjoni xokkanti tal-ħajja umana, speċjalment tan-nisa. Dan jikkuntrasta ħafna mal-ideal bibliku tal-ugwaljanza u r-rispett reċiproku. Eżempji oħra bibliċi li jsaħħu d-dinjità tal-bniedem jinkludu s-Salmi 39 versi 13 u 14, għax intsawwart il-ġewwini tiegħi u nissiltni fil-ġuf ta' ommi. Nirringrazzjak għax b'mod tal-għaġeb u tal-biża' għamiltni. Dan it-test jenfasizza l-valur ta' kull individwu f'għajnejn Alla. F'Galatin kapitlu 3 vers 28, ma hemmx ludi u anqas Grieg, ma hemmx il-sir u anqas ħieles, ma hemmx raġel u anqas mara, għax intom il-koll ħaġa waħda fi Kristu Ġess. Hawn Pawlu jenfasizza l-ugwaljanza spiritwali tal-fidili kollha li taqbes il-barriri soċjali u tas-sess. F'Ġakbu kapitlu 3 versi 9 sa 10, bih imbirku lil mulej u l-missier, u bih nisftu lil-bnedmin magħmulin fuq ix-xbija ta' Alla. Mill-istess fom toħroġ il-barka u s-saħta. Ħuti dan m'għandux ikun hekk. Dan il-vers jenfasizza kemm hu kontradittorju li wieħed jagħti ġieħ lil Alla filwaqt li jmanipula x-xbija tiegħu fl-oħrajn. Fi Proverbi kapitlu 22 vers 2, l-għani u l-fqir għandhom dan komuni, il-mulej u l-ħallieq tat-tnejn. Dan il-passaġġ jenfasizza l-ugwaljanza fundamentali ta' kulħadd quddiem Alla, irrispettivament mill-istatus soċjali. It-trattament tan-nisa fl-istorja ta' Imħalfin 19 jikkuntrasta wkoll ma' eżempji pożittivi ta' apprezzament tan-nisa fil-Bibja, bħal Debora, imħallef u profetessa rispettata, versi 4 sa 5, Rut, li l-lealtà u l-karattru tagħha huma ċċelebrati fil-ktib ta' Rut, Marija, Ġess, onorata għal-fidi tagħha f'Luqa kapitlu 1, versi 42 sa 45. U n-nisa li kienu jsegwu u jappoġġjaw il-ministeru ta' Ġess f'Luqa kapitlu 8 versi 1 sa 3. Fis-soċjetà tagħna tal-lum, fejn l-oġġettifikazzjoni u d-devalwazzjoni tan-nies huma komuni, aħna msejħa biex nirriflettu l-karattru ta' Alla fl-interazzjonijiet tagħna. Ġess ta' eżempju ta' dan fil-ministeru tiegħu billi tratta b'dinjità lil dawk li s-soċjetà kienet temarġina, bħal mara Samaritana f'Ġwanni kapitlu 4 u l-mara maqbuda fl-adulterju f'Ġwanni kapitlu 8, versi 1 sa 11. L-eżortazzjoni ta' Pawlu f'Filippin kapitlu 2 versi 3 sa 4 tiġbor tajjeb dan l-atteġġjament, tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għall-fruqa tal-ftaħir, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lil ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Din it-talima mill-Imħalfin tisfidana biex neżaminaw l-attitudnijiet u l-azzjonijiet tagħna stess, u niżguraw li nittrattaw lil kull persuna bir-rispett u d-dinjità li jistħoq ilhom bħala portaturi ta' xbija ta' Alla, irrispettivament mis-sess jew il-pożizzjoni soċjali. Din in-narrattiva tallimna wkoll dwar in-natura kontaġjuża tad-dnub u l-impatt devastanti tiegħu fuq is-soċjetà. Bħalma jwissi Pawlu f'Galatin kapitlu 5 vers 9, ftit f'mira tella l-aġna kollha, naraw kif id-dnub ta' xi individwi wassal għal kriżi nazzjonali f'Iżrael. Fi żmienna, problemi bħal korruzzjoni, l-inġustizzja u d-degradazzjoni morali huma sintomi ta' din l-istess realtà. Aħna msejħa biex inkunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja f'Mattew kapitlu 5 versi 13 sa 14, billi nirreżistu l-ħażen u nippromovu l-ġustizzja u r-rettitudni fil-komunitajiet tagħna. Fl-aħħar, din l-istorja tfakkarna fl-importanza li nkunu viġilanti fi żminijiet ta' deterjorament morali. Bħala nsara, aħna msejħa biex inkunu laqlin bħasrib u safja bħal ħamim f'Mattew kapitlu 10 vers 16. Dan ifisser li nkunu attenti għan nases morali madwarna, iżda wkoll li nżommu qalb kompassjonata u mimlija mħabba. Hekk kif nirriflettu fuq din l-istorja diffiċli, ejjew niftakru li l-Bibja mhux biss tirrakkonta trionfi tal-fidi, iżda wkoll il-fallimenti umani, sabiex nistgħu nitalmu u nikbru. Jalla napplikaw dawn it-talimiet fil-ħajja tagħna ta' kuljum, infittxu li nkunu aġenti ta' bidla pożittiva fis-soċjetà tagħna, nippromovu r-rispett, id-dinjità u l-imħabba lejn il-proxmu. Jalla dawn ir-riflessjonijiet jispirawna ngħixu b'mod aktar konxju u kompassjonali, dejjem infittxu l-gwida divina fid-deċiżjonijiet u l-azzjonijiet tagħna. Jalla nkunu eżempji ħajjin tal-imħabba u l-ġustizzja ta' Alla f'dinja li tant teħtieġhom. Kif messitlek qalbek din in-narrattiva?
Forsi identifikajt ruħek mal-ġlida għal-ġustizzja, jew ħassejt kompassjoni profonda għal-karattri. Jew forsi din l-istorja għajmet fik riflessjonijiet dwar is-soċjetà tagħna llum. Aqsam magħna l-perspettiva unika tiegħek, din tista' tarrikkixxi ħafna l-fehma kollettiva tagħna. Ftakar, kull kumment li tħalli hu bħal żerrija mħawla. Jista' jispira lil oħrajn, iqajjem ideat ġodda u saħansitra jfarraġ lil xi ħadd li jkun għaddej minn mumenti diffiċli. Il-kontribuzzjoni tiegħek hi prezzjuża u tista' tagħmel differenza akbar milli taħseb. Jekk dan il-messaġġ mess qalbek, forsi tista' tgħin biex tferxu. Billi tapprezza, tabbona u tattiva n-notifiki, mhux biss tappoġġjana, iżda tiżgura wkoll li aktar nies jistgħu jibbenefikaw minn dawn ir-riflessjonijiet importanti. Flimkien nistgħu noħolqu komunità ta' tagħlim u tkabbir spiritwali. Kun naf li l-preżenza tiegħek hawn illum kienet speċjali ħafna għalina. Kull wieħed u waħda minnkom iġib perspettiva unika u li tarrikkixxi lill-komunità tagħna. Aħna ħerqana biex inkomplu dan il-vjaġġ tal-għarfien Bibliku miegħek. Jalla l-lezzjonijiet tal-lum iqumu f'qalbek u jispiraw l-azzjonijiet tiegħek. Jalla l-paċi u l-għerf ta' Alla jkunu miegħek. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.